Il-faqar problema li sfortunatament qed jgħaddu minnha ħafna nies. Iżda din il-problema nistgħu nelbuha jekk nibqgħu niġġielduha. Bilan li jiġi miġġielet il-faqar u biex titqajjem aktar il-kuxjenza dwar il-paga ser tiġi organizzata ġimgħa ta' attivitajiet bit-tema Nirbħu l-faqar bl-arti u l-kultura. L-attivitajiet ser isiru bejn id-9 u l-14 ta' Settembru fil-Belt Valletta bil-kollaborazzjoni mal-Iskola tal-Arti What Art. It-tfal huma mistiedna jettendu għal dawn l-attivitajiet sabiex jitalmu huma wkoll x'jistgħu jagħmlu sabiex jiġġieldu l-faqar. L-arti u l-kultura iġġalek inti tkun aktar tajjeb man nies tajjeb fis-self-esteem, allura awtomatikament inti qed tipprova tgħin lilek innifsek bl-arti u l-kultura. Fuq it-taraġġ ta' Teatru Real ser isiru drammi mtella mit-tfal stess. Wara kull preżentazzjoni ser ikun hemm diskussjoni flimkien ma' mistiedna fuq is-suġġett. Ħajkun hemm drama magħmula mit-tfal u mbagħad ħajkun hemm diskussjoni. Dejjem diskussjoni b'titlu ġdid kuljum. It-tfal mill-5 tas-7 nixtieq nappella l-ġenituri li jġibu it-tfal tagħhom il-belt quddiem it-teatru l-imwaqqa ħajkun hemm tfal ipinġu ħajkollhom titlu biex ipinġu bih illi ħajkun jismu kif nistgħu nirbħu l-faqar minn dawk il-pinġijiet kollha darba s-sibt filgħodu, jiġifieri on the 14th, ħajkun hemm judgment tagħhom u ħajintażlu 12. Dawk it-12 li ħajintażlu jitilgħu ġo kalendarju. Il-kalendarju magħmul kollu mit-tfal ser ikun il-kalendarju tal-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali għas-sena d-dieħla. Fi żmien li ser jittellaw dawn l-attivitajiet fil-Ministeru ser ikun hemm ukoll esibizzjoni tal-arti magħmula minn What Art. Matul dawn l-attivitajiet ser jipparteċipaw bands differenti li ser idoqqu diski marbuta wkoll mat-tema tal-faqar. Dawn l-attivitajiet ser isiru wara ġimgħat ta' konsultazzjoni mal-professjonisti, soċjologi, kunsilli lokali, edukaturi u dawk kollha interessati dwar il-faqar. Dan fl-istess żmien li l-Gvern qed ifassal strateġija li tindirizza l-faqar u l-esklużjoni soċjali f'pajjiżna.